ma tkunx taf x'taqbad tgħid. U hemmhekk iltaqa' ma' diversi nies li baqgħu ħajjin wara li sema' l-esperjenzi tagħhom ta' uġigħ. Ma kull ma għamel il-Papa kien mar u għadda lil dawn in-nies. Għandna ogħnu. Imma jekk il-kelma tagħna fuq hemm dik jibsa bħal dawn dejjem hija kelma walek faraġ smajna fil-Evanġelu titħawwad u lanqas titbessa. U jkompli għamlu fija. Anki jekk bħalissa tħossuhom qed titilfu l-figli. Ukoll kif insibu fl-Iskrittura Alla tal-bniet Ġesu Alla. Jienu l-qawmi l-oħra tal-mewtida. Ġesu qed jgħidilna ejjew nħallu lejn jibda l-itmuħ tagħna fil-moħħ ta' ferħ. It-tama li l-lumja tistedilna biex napprezzaw is-sabiħ tal-Papa li lesta tinsa li għal-nifisha biex taħseb f'ħaddiem. Kienu dawn il-5 snin eżempju mill-isba' għalina aħna l-kbira għalina l-faċli ninsew il-valuri feċa mill-għaġla. Kull ma għamiltu ma' wieħed mill-nisar fost tal-moti għamiltu jien. Sejħilhom nies li qed ma' bil-familja. Dan il-messaġġ il-Papa jkompli jgħidilna. Din ma jkollix aħna l-possibilità li tgħidlek grazzi. Hekk għamlu mis-sirinġi. Xi ħadd li għandha